L-eks-rettur tal-Università l-Professur Peter Seracino Glot is-sibt li għadda qal li l-implementazzjoni tal-kurrikulu huwa l-akbar diżastru li qatt sar fl-edukazzjoni f'pajjiżna. L-ikbar diżastru li sar fl-edukazzjoni f'Malta kien il-kurrikulu. One News kellem dwar dan mal-Ministru tal-Edukazzjoni Dolores Cristina. Fi kliem il-Ministru Cristina rrapporti fil-mezzi tax-xandir dwar dak il qal il-Professur Seracino Glot ingħataw interpretazzjoni differenti. One News taqsa l-Ministru Cristina jekk taqbilx mad-dikjerazzjoni tal-eks-rettur tal-Università li l-Gvern mhux iħalli spazju għall-individwalità u l-awtonomija tal-għalliema. Naturalment ma naqbilx ma' Father Peter. Fl-istess ħin il-Ministru Cristina qalet li għadha ma fehmitx sew x'qal Father Seracino Glot. Inkun irrid nara eżattament x'qal u nifhimha sew. Skont l-istess Ministru Cristina matul il-jum ta' tnejn il-working group responsabbli kellu jibgħat għall-eks-rettur. Propju llum il-working group illi għamel il-framework tal-kurrikulum ta' din id-darba irid jintaqa' ma' Father Peter biex jifhem eżattament x'tqal għax anke nies li kienu preżenti taw interpretazzjonijiet differenti. Fl-istess ħin għall-mistoqsija oħra ta' One News, Dolores Cristina qalet li l-għalliema m'għandhomx raġun meta jgħidu li qed iħossu li t-tibdil fl-edukazzjoni qed iseħħ malajr u li mhumiex ikunu mħarġa biżżejjed biex jilqgħu għal dan it-tibdil. Ma naħsibx li għandhom raġun, naħseb illi uħud minnhom jilqgħu l-isfidi ħafna iktar b'entużjażmu minn oħrajn. Naturalment meta tagħmel it-tibdiliet mhix qed ngħid li tagħmel l-affarijiet bil-perfezzjoni, imma kultant trid tagħmel it-tibdiliet u ddaħħalhom fis-seħħ. L-appoġġ u l-għajnuna qiegħda tingħata lill-għalliema, uħud mill-għalliema għandhom bżonn aktar appoġġ minn ħaddieħor għax hemm differenza fl-individwi kollha.